Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Il-pajsaġġ Malti u l-port il-kbir huma t-temi ewlenin tal-wirja Across the Harbour ta' Carm Serracino. Din il-wirja qed issir fil-lukanda Fenixa u se tibqa' miftuħa sal-aħħar ta' Jannar. Iċ-ċinema ta' Spazju Kreattiv se tkun qed ixxandar l-opra tant maħbuba Carmen li jittellet mill-Metropolitan Opera ġewwa New York. Fi frar li ġej l-artista Misha se tkun qed taqsam xogħlijiet ta' arti kontemporanja li juru s-sbuħija tan-natura kif tevolvi u kif tifforma parti minn ħajjitna. Din il-wirja se ssir ġewwa Seaside Gallery fl-Isla. Spazju Kreattiv qed jesebixxu uħud mix-xogħlijiet artistiċi li ġew mogħtija lilhom matul l-aħħar 23 sena.